Għaddejjin ġmielhom il-profi ta' kummedja soċjali li ser tkun qed tittella fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista nhar is-Sibt u l-11, 18 u 19 ta' Novembru. Din il-kummedja ser tkun imtella minn Tajis Productions u għandha kitba ta' Lino Grek li miet fl-età ta' 83 sena fl-2013. Lino kien strumentali ħafna fit-tisħiħ ta' xogħlijiet teatrali u televiżivi f'pajjiżna u interpreta partijiet prinċipali bħala attur f'diversi produzzjonijiet miktuba minnu kif ukoll minn awturi oħra u għadu jissemma sal-lum għal kapulavur tiegħu f'Baħar Wieħed. Din il-kummedja soċjali se jkollha direzzjoni ta' Roderick Castillo bl-assistenza ta' Claire Marie Webster u ser ikunu qed jieħdu sem atturi stabiliti kif ukoll oħrajn ġodda. Il-kummedja hija bbażata fuq karattri li ma daqqatajn jidhru normali imma kollha għandhom l-eċċentriċità ħelwa tagħhom. L-istorja ddur madwar familja fejn insibu lil missier li huwa frustrat għax il-mara tiegħu qiegħda faqda fissata li l-popolazzjoni tad-dinja qed tisplodi. Flimkien għandhom żewġ subien, karattri opposti ta' xulxin. L-inkwiet jibda meta n-nannu tagħhom jiddeċiedi li jagħmel żjara s'għandhom flimkien mal-mara li raġa żewweġ. Kummedja li tinvolvi ħafna sorpriżi u li żgur se tinteressa lill-familja kollha.